Waqt li ġie mistoqsi dwar il-viżjoni tal-Partit Nazzjonalista l-qasam edukattiv, il-kellim ewlieni tal-Oppożizzjoni Justin Schembri ammetta li qatt m'hemmx waħda lesta u dan għax fi kliemu l-elezzjoni ġenerali qatt fadlilha 3 snin oħra. Schembri qal f'dan f'dibattitu mal-Ministru għall-Edukazzjoni Clifton Grima waqt il-programm televiżiv Insights fuq l-Istazzjon Nazzjonali li kien jitratta propju l-Istrateġija Nazzjonali għall-Edukazzjoni li tinsab fl-aħħar fażi tagħha. Il-viżjoni mhux lesta ġifieri tal-Partit Nazzjonalista għall-Edukazzjoni. Il-viżjoni tagħna qiegħda tinbena bħalma tinbena tiegħek. Alla ħares ukoll viżjoni lesta meta fadal 3 snin għall-elezzjoni. Waqt li fid-diskussjonijiet dwar il-budget Justin Schembri kien qal il-Gvern m'għandux viżjoni għal qasam edukattiv fil-programm imxandar il-ħamis filgħaxija u spiċċa jdawwar kliemu u jgħid li din l-istrateġija kif ippreżentata mill-Gvern se tfisser qabża kbira. Dan id-dokument jekk kemm il-darba jiġi implementat, pajjiżna jinexxielu jagħmel qabża kbira. Minkejja riżultati sinifikanti li nkisbu fl-aħħar snin, inkluż li rata ta' dawk li jitilqu mill-iskola kmieni fl-inqas livelli qatt kienet u titjib fil-kundizzjonijiet tal-għalliema, Schembri qal li s-settur tal-edukazzjoni mhuwiex rispettat f'pajjiżna. Minkejja dan il-Ministru Grima qal li l-Istrateġija Nazzjonali għall-Edukazzjoni li fit-tfassil tagħha saru mal-200 laqgħa mal-stakeholders involuti tpoġġi lill-istudenti u lill-edukaturi fil-qofol tagħha. Semma wkoll kif din l-istrateġija hi bbażata fuq 3 pilastri ewlenin: il-benessri tal-persuna, l-iżvilupp sħiħ u l-inklużjoni bilha li tħares il-ħiliet u ħtiġijiet kif ukoll li tattira iżjed persuni lejn is-sistema edukattiva. Waqt id-dibattitu l-kellim ewlieni tal-Oppożizzjoni wkoll ma weġibx dwar kemm infetħu skejjel ġodda fi żmien amministrazzjoni nazzjonalista. Semmihom li. Semmihom li. Semmejthomlok fid-diskors tal-budget. 25 sena għamiltu fil-Gvern. M'għandix għalfejn nerġa' nirrepetihom. Sa dan it-tant il-Ministru Grima wkoll itratta l-kwistjoni li tqajmet għal xejn mill-Oppożizzjoni Nazzjonalista dwar iċ-ċentru tar-riżorsi Guardian Angel u reġa' tenna li ċ-ċentru għandu riżorsi kollha meħtieġa waqt li faħħar lil dawn il-ħaddiema li b'dedikazzjoni jagħmlu dak kollu meħtieġ għall-istudenti fih danu. Mistoqsi dwar it-taħdidiet li għaddejjin bejn il-Ministeru mmexxi minnu u l-Unjen tal-Għalliema l-MUT dwar il-ftehim kollettiv il-ġdid u qal li d-diskussjonijiet għadhom għaddejjin u li dawn qatt ma waqfu. Tenna li ż-żewġ partijiet qed iħarsu l-qudiem biex il-ftehim jingħalaq.